qegħdin nagħmlu dan il-kunċert biex niġbru fondi għar-riċerka medika fl-Università. Ir-rwol tagħna huwa proprju dak li tikber ir-riċerka fl-oqsma kollha tal-Università, però din darba qed niffukaw fuq il-qasam mediku. Wara nagħmlu dan il-kunċert tal-għid hawnhekk ġo dan il-Konkatedral ta' San Ġwan biex inkunu nistgħu niġbru fondi ħalli tikber din ir-riċerka fl-Università. RIDT, il-Fond ta' Riċerka tal-Università ta' Malta, qed jorganizza kunċert għal żmien il-ġimgħa l-kbira bit-titlu ta' Stabat Mater u b'mużika tal-kompożitur Christopher Muscat. Hemm ħafna raġunijiet għaliex in-nies għandhom jattendu dan il-kunċert. Qegħdin nippreżentaw xogħol mill-isbaħ l-Stabat Mater tal-kompożitur Malti Christopher Muscat u ħadkun qed isir f'dan l-ispazju hekk majestus tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Ġifieri u l-kawża hija wkoll kawża importanti, ġifieri hemm ħafna elementi li għandhom iħajru n-nies biex jattendu għal dan il-kunċert. Iktar informazzjoni wieħed jista' jiġbora mill-website tagħna ridt.org.mt. Il-ħidma għal dan il-proġett ilha għaddejja dan l-aħħar xhur. Għandna l-involviment ta' żewġ korijiet, il-kor Jubilate Deo, il-kor tal-Katedral u il-kor Malta, illi għal dan l-aħħar xhur ilhom li bdew bil-preparamenti biex jesegwixxu dan ix-xogħol. Flimkien magħhom għandna wkoll żewġ solisti, il-kantur Josef Buġejja u solista internazzjonali sopran Caroline Brucker, illi ser tiġi mill-Ġermanja għal din l-okkażjoni, u koll għandna l-parteċipazzjoni tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, l-Malta Philharmonic Orchestra, illi naturalment ser taqqat il-formazzjoni għal dan ix-xogħol kbir. Dan l-Stabat Mater huwa oratorju sagru, miktub għal orkestra, kor u solisti. Il-materja jitratta materja reliġjuża, Stabat Mater titratta id-dulur u n-niket tal-Madonna waqt il-passjoni ta' Bina Ġesu. U biex nirrifletti il-kliem sabiħ ta' Jacopone da Todi, l-20 stanza li hemm fl-Stabat Mater fis-sekwenza, samt ix-xogħol f'7 movimenti, xogħol li jieħu kważi siegħa biex jiġi esegwit u jieħu il-min qiegħed jisma' u anke l-min qed jesegwixxi fuq vjaġġ spiritwali illi jibda mid-dwejja tat-tislib ta' Kristu fuq is-salib u jispiċċa fuq toma u tema pożittiva ħafna illi aħna il-vjaġġ tagħna fuq din id-dinja dejjem għandna dik in-nota pożittiva lejn xi inħarsu, illi huwa salvazzjoni ta' dejjem. Il-Stabat Mater ser tittella propju fil-ġimgħa mqazza f'dan il-post meravigliuż bl-aqwa mużiċisti li għandna f'Malta, ġifieri għandna l-Malta Philharmonic Orchestra, żewġ korijiet mill-aqwa u anke solisti tajbin ħafna. Nemmen illi dan ix-xogħol ser ikun introduzzjoni tajba għal ġimgħa mqazza, imma wkoll min jattendi ser ikun qed jagħti kontribut siewi biex jinġabru flus għar-riċerka medika.